Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Mela fajnek toħdom l-steroids in. Ma, blind, snodek. Minnu ċala. Inti l-għonet memxejn, memxie ħagġa, aħna t-nekna b'kollox, b'kullħat, u everything, ta' biex kun taf. Tox tuħu għalika għal Guys! Għara, għandi pjanta. Mela, issa upgrade jajn għandek Guys, għanna episode iħor Bite to Bacon, għadna hot and steady, għadna tajjeb. Yes, and it's official. Official. Aħna uffiċjalment edin l-aqwa comedy show Malta skont il-Broadcasting Authority. Diki. Skont PJ. Ejja, ma PJ huwa gold. U aħna rrid ngħid li aħna għamilna da kollu befer, ħafna xogħol. Il-mara kienet tħobni qabel bdejt, issa tħobni ħafna inqas. Iktar nkellem lilek mill-mara, ħankun onest miegħek. Le, għandek raġun. 100%. Imma ukoll ħabba l-guests u llum guest magħna għandna il-ħadd lif il-Kion tal-Love Island! Fid-disa, batlu għatlunt fixinti, għaw bro, ġej, għalli 5 minuti għankun tar. 5 minuti tar. Madonna, Kion, ostja. Laxxa neqsin kwartet nirekordjaw. Iktar actually? Iktar, u ejja. 5 Microsoft. Ma ġara xej. Nirringrazzjaw nibda bil-ringrazzjaw l-sponsors il-Sotto Zero ħasibna bil-ġelat illum noħorġu għom aktar tant A to Z Electronics għal-tech u għal-AC thecasefactory.com cool custom cases, phone cases minn hemmhekk, onlineintimates.com għat-toys tal-adulti, 5pointsgrowing.com għal-xej ta' siġra fikus helwa 18+. Kabbar id-dar u DLE.mt, propietajiet u pariri minn hemmhekk, Fire and Fork ukoll li kull nhar terba jkollhom all you can eat meat, fantastic price, tista' checkjhom fuq Facebook ukoll, u Black Blocks Pro illi joħsib ukoll l-audio tagħna u upgrade jana ukoll dal-aħħar ftit episodes li rajtu b-new mics, new stands, everything. Thank you ukoll il-Matt Photography, guys jistgħu jsibuh fuq Facebook, fuq Instagram, fuq kull imkien ikolkom bżonn xi affarijiet. U ngħid ħaġa oħra ta' malajr għandna l-merch. Tara? Bite to Bacon, morru ħanud.buytobacon.com, għandna l-website ukoll buytobacon.com, kollox Bite to Bacon, kollox tajjeb u tajjeb. Imma kien għandna wkoll qabel nibdew ma' Kion, żomm, għax irridu nirringrazzjaw il-patrons ukoll li għandna llum ġewsaw Cleveland Defres. Ġabenna l-pastizzi Cleveland imma dejjem King dejjem jaħseb fina nkaġġi li ma ġiex u ġib il-pastizzi u jitlaq. Daw il-patrons jom jissapportjawna żmien, jridu tissapportjaw ix-show għax ħabba fikom tgħinu ma tgħinux wis. Imma tgħinu ħafna. Patreon.com, guys, thank you very much, ilhom hemm il-bidu. Għara fiġi x'jitkaża, jgħidaw dax għaldax, ma tgħinux ħafna x'ġifieri, x'għadu x'jaqsam. Anyways, kompli għax dan ili. Somma dana ħallina euro fix-xahar pejġa. X'affarijiet daw. Nollu għa? No, mela, zabbu jew. Nollu għa. Nollu għa naqsulhom il-kontenut. Nibdew jew għax dajt id-dejja għat iġed jidra. Jammel il-liba jrid, aħna il-naw nistennew aħna 3 kwarti. Nistennu, għori. Mela, aħna ovvjament dejjem namlu għad il-bicċa xon, nitkellmu naqra ma' nies li jkunu viċin il-gestana u per eżempju aħna għalunna, and I quote di, alright? Di quote vera, man sħabek. Kont qed inġerrieħ u ġinnannu. Essa, zom naqra. Ma permettu li sekonda, please. Silenzju. Ġifiri, tawelek ekdi. Le. Literalment ek, quote. Mandiġ dubju min. Kif iż-zob kont qed iġġerrieħ intu ġinnannu? Għadun tijat fil-kamra u daħal fuqi. Le, kif ġi n-nannu? Għadu tajjeb in-nannu. Int kont qed iġġerrieħ inti u ġi n-nannu. Jiġi n-nannu. Kif? Kellu l-birthday n-nannu.
Mux konti għat fil-kamra u daħal, fil-għal bim u daħal u sabni, kont zaħi kem kelli 14. Jiġi ħafna nannu, Id-dar jiġi id-dar. Id-dar jiġi. Ejja. U għadu jiġi. Frodu ġibli eżempju ta' U meta daħal nannu rak ġerriħ? Complete? li huwa xie kompli. Ma nafx, forsi Xie għandek xi kompli, tip battu ta' dor taf kif dor din. Vera, u x'qallek? Xukret jimsa, jaw, jibda nadda fl-art kombinazzjoni, fimt? U daħal għanda fil-kamra tijaj u battu dor di ta' farsirijiet. Ja, ma rakx ġviri. U xmarak mġon fjarani. Rak- Mil-bib jek daħal u ħasadni u. Ma għallek xej, għax dik tkun vera awkward moment, men, ma għallek xej. Le ma għalli xej. Vera għallek xej. Le. Jiena niftakar darba meta kont żgħir kien l-ewwel darba l-qatrajt porn fighty. Ġifieri, literalment, tawna l-magazines, kien hemm magazines l-iskola qed idur u tawni magazine u mort id-dar qed il-libet ġerriħ waħda tajba li. Magazin, mela xaqasmu, jina s-satar kienu jtuna, qabel xed kont kom il-Playboy. Kien hemm xi kontra, le wieħed l-ewwel ħaġa l-ewwel ħaġa hardcore l-qatrajt fighty, ġifieri niftaħ u nsib just A4 paper zoomed in ostja. Kollo spjegat, vera kont imbellaħ, ta' xi 14, 15, naħseb kien dak iż-żmien, kemm l darba li tara porn. Vera, u ħattu d-dar qed jgħid is-santi ġirja ta' Kristus, ħanti l-liba xed jiġri hawn, insomma, whatever, u għaddit. Ninżel u l-ewwel ħaġa jiġi missier jgħid, x'kont qed tagħmel? Qedlu nistudja kontijat u jiena ġek suppost nistudja kontijat. Għalli tistudja kontijat, iwa mela, tistudja ġifieri ċert li rani, kien mill-bejt, u rani. Ħatlu bidejħu eħiltu, ek? ċert li għamelek, tistudja għalli kontet narak. Illa, dam jarak, ostja. Eżat, għalli kontet narak. Pjaċir, ostja, ja marra. Għandek it-teknika ħażina. Prova subajk tamlu xifu, imma Dawru la ġebba. Isma, ti xed tagħmel f'ħajtek minn du għaft mhux waqaft, minn du ġejt irrelevanti. Xed tagħmel f'ħajtek? Wara tajli. Minn du ġejt irrelevanti. Irrelevanti u relevanti? Irrelevanti. Mux, għax waqaf la Island, kif se jiġri issa? What's your mission plan? Jena mission plan, minn fuq il-person training ta' person training u parties. Parties, qed organizza l-party. Ejja. X'tagħmel? Ejja plagja, don't worry. Għan organizzaw party. L-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed ġifieri. Ġaw, bdejt naqa kont qabel imissa aktar, għandu fis iktar siqi. Ħat isting, ħad defes iktar siek? Ej. Inti saqaj kbar, għax ta' ħafna squats. Jena naħmen squats. Nixtieq ngħidlek xi ħaġa ma qed niftakar li inti 19 għandek. Għajli. Nixtieq ngħidlek affarijiet oħra, ma anyways. Għal-kurzita jiġu l-membri parlamentari l-partisti, għax dakka kien hemm parti milux li morru ġibdu l-alla-kok, lex ħarġet fuq. Isma' jiena il-gazzetta, ħarġet fuq il-gazzetta di. Aħjar ma ngħidix di, għax jien smajt xi ħaġa di fil-każ naqtawa spun ma ħanejdilkom, jien smajt melli hemm xi villa di vera men. Dijet najt. Jodi, morru l-Kolombjani u jimx waħda Kolombjana. Di fuq il-gazzetta. Mela, full on, ekku. Di hemm villa ġifieri il-membri parlamentari jaqbdu jħallsu membership smajt jien, jħallsu membership hekk xi mhux €100 probabbli. Xi €100 kuljum u tmur tiġbed l-alla. Ġifieri bil-Kolombjani, bil-prostituti u hekk. Għajar jgħallu membership il-ġim minn flok għajdu għamil daw. Membership ġim? Uħallek mill-ġim kion. Nastja boħħok Dejjem ġim. Jinżaw xaffariet nixtieq ngħid. One, jekk għax titħajjar tagħmel daw tip ta' parties. Eżatt. Parties parlamentari. Mela x'inhu għandek tal-fakir li tajba. Bad naraw. Dik waħda. U tu, aħna uffiċjalment ħriġna l-kandidatura għal membri parlamentari fil-elezzjoni li jmiss għax nixtiequ nkunu parti minn daw il-parties. Daraw xeġiġi, da kull punt ta' biss ċala sobna mid-diplomacy u għasti le xejju, da kull punt. Laqwa l-parties. Ba dik biss qed tagħmel tipo x'iżobb hemm xi ħaġa oħra x'qed tagħmel ifhimni dal-ħafna muscles u pose, issa muscles let's face it, issa għadda naqra infatti ħimen waqfuh tiftakru ħimen int. Issa ximen hemm ħafna. Ximen. Għatbarajtom ximen. Jizdiedu. Ximen. Falta Thailand ġifiri biex niftijamu. Għax da
Lady boy, t-tejlu biex jifima. Ta' Thailand. Lady boy. Fimtek, għatti xie u men. Eżat, xie man dejga. Laħlu l-ħala l-ura kjon, ta' tox tossok. Tox tħabbel zobbok, għatina. Ora, saman u. Għanna storja oħra li smajna. Għandek aħna. ma naħseb li smajt. Storja li kien kont taħxi U l-ex, u daw nofs l-istejjer edenek, u daħal huwa. huwa, Spiega da naqra jedenna dil-istorja hija. da kont għadni zaħi ta' u ġifiri, kont jett id-dar tal-ex. Jgħamil, kont għadna muġaħġa, pra kulħat muġek. Tal-ex is-soltu mux is-soltu. Kont jgħat maħħa da għizmin. Kont jgħat maħħa da għizmin. Kem kellek żmien, zaħira, xin zaħira? 16. 16. 16, għassa, jieġi ta' age of age, 16 of 17. consent tista. Jieġi. 60, jieġi. Pannannu. Pannannu. Imlija. U insomma, smajna bi pifa, għaw tqad ġor darobba nistaħba u. Imma qapajtem ġew ġviri. Xie, mux għamma 5 minuti tara u. Alright, mux daħal bejn. Jagħmel ronda. Mux ġib ħannannu kol vera ġviri, alright, forsi għandkom. Umbad biex kif xriġt il-barra mbagħad ġifieri. Kif rix, mux kif tqalt. Taħt il-biba xriġt. Kif tidni uħroġ. Naf, insomma, xemma fin, inti kontet jgħat ma' wahda. Tat. Fil-kamra, u ġilex. Lex, konti għat ma tfajla li kelli. Tiġi Lex tija jissa sewa. Yes. U ġi huwa. Da għesmin konti għat maħkemma. Huwa kem kien ikbar minnek? Jenna fi kbiru, kellu naħseb 25. Fil kien tik xabaj ħassek u Xjati għadi. Mela għandu xi deformity da ma tantx kiber. Zara, mux ma fim, xieġi fil ma jatix, kien 16 ta' kellek, brother. Kon ġamu reġu da 16. Kon ġamu da 16. Imma le, u ma tħriġ minn għordrobba u. Għaddit. Imma komplejt jew bil-qata da kiena xe. Ejjan Ilu sejt, 3 snin. li tensiju. Tlet snin tinsa. Le, ma ninsix. Tlet snin. Mux da sekk importanti. Mela xi drogi jattibla, Le, ma Ismani, għax jina niftakar l-ewel nejka lagat fajti, men. Imma di mux l-ewel nejka di. Nispiegakom lo kolla. Nispiegakom l-ewwel nejka għol. Irrit ikollok body count tal-qalb talla biex Mandiġ titkellem. bada konta talla. Ejdenna Just, kem. issa. Sejdenna kem. Mux ħafna, mux ħafna. Basta kollok paroli, jemma mux ħafna. Mux ħafna. Ej, dessum, ejja, mija. Liex, Ara, Rick- jeżet taħseb li Morris Miner jew. Ricky, Morris min? Morris Miner. Morris Miner xizzabja, bella. Għasan bija, xrajin. Dak darba għonti xoħe melita u kien hemm wieħed għalinna jekk Morris Miner xaħatek. Morris Miner mux li vin tal-mini miner jew għet Ma nafx jivvin ta' Kemm iż-zibħa xanisa tal-mini miner. Morris Miner hija il-karozza. Issa, Ikolla ħafna mili għandi. Kolla. Eżatt, jien m'għandix għasek mili. Ġifiri bil-kontra, mux Morris Miner għax karozza ek zaħira. għax ħafna mili, għax ila li ħarġet, allura jkollha ħafna mili. Fimtek, għas jaħdema bil-kontra jew ixtaba l-intelligenti ta' Jien- ħazin. jien- Konna naqtaw nofs il-programma. Jarralek. Jiena ħafna meals ikolli, mux mili. Kebid vojta. Mils għal. Meals. Aħna. Ta' għajli, ta' Il-biraħ li fost kombinazzjoni. il-faħal ommok, għajt li xaħġa. Kom xed tagħmel ġejdi? Le, qed nfittex għax il-biraħ kombinazzjoni, Eh. il-biraħ kombinazzjoni intqajt ma wieħed hemmhekk kien ukoll intqajt ma wieħed li beda jedinna ċertu affarijiet Fejn fuq hekk ġifieri ġampula. Ma għabbi muċċu għalin għajt ma lazgur. Binnuċċali eħew, beda jedinna per Kien hemm eżempju, iżda ma nafx jekk kuxu jew liħor, għallinna għax da kif rajtu jem dejt ngħid da possibbli da kien parti minn din l-istorja ma naħsibx li hu kien. Bella nafx għajt diġa. Eżatt, ġifieri da għallinna li għax inti tajtni żewġ kuntatti biex inkellimhom u wieħed minnhom għallinna li reddajtuh 6 wara xulxin. U li jtikdeb daħla. Jtikdeb, jtikdeb. Mela, sawa Kif tkellimna bis-sakra, bejnietna. kif bis-sakra. Kif fis-sakra? Dak għal uġi, ħliflek kif bis-sakra. Ġifiri wahda bis, dajtu għabba jara sitta. Ma nafx, ġifieri. jisnek, mux ma jarax ħafna. Ewa għidinna kemm, għax da probli. Le, mux vera di. Xej, kif xieħ għandek. Na, ħliflek mux vera, għallek jek il-bira kif bis-sakra, da' zgur. Jien naħseb. Imma ġifiri dana għaw. Vera, ħalli għalli ċempelu għaw li bat il-messagġu għalli ma da mux affarijiet. Nistaw nċemplu u l-unsaqsu. Ċempillu. ċempelu ma. Għax da mux affarijiet li tifraħ bjom. Jien għandi tifla ta' nodned l-reddajtu daw l-affarijiet. Għana li rispondi li xie tinsib il-numru tijaw. L-istess simum, kolla l-istess jibda simna. Taraħna. Emma jena ma sejfjajtux. Jena rajt ritratti għakku ta' sħabek jiskom copy u paste ta' kolla kemm intom, brother. Tavira, vera. Kolla l-istess xar, kolla l-istess fek. Inti l-isbaħ wieħed vera. Għanajdu għek, għanajdlek għek. Ma Mek, ta' vera, ara, jena u da, per eżempju. Jena nil-bez, etnej U għabbi xar u għabla xar.
imma t-nej boros ta' zibel. X'kemm għandek? Jina tal-recycling. X'ismu da? Ġempillu ma. Għanara, mux Tal-karozza. Għana kux kenzi, għanara. Da għallek, jek ma kienx jem il-biraħ da. Jow. Le, għax... Hello, Kenzi. Kenzi ta' fitx. Kenzi, J.D. Patrick jien, minn Bajto Bacon. Ismani, għandi qed nirrekordjak biex tkun taf. Għax jiena qedlu l-istorja meta reddajtuh 6 minn nies u da qed jgħid li inta tikdeb. Mux sitta, bro. Għaj istaftakart. Issa ftakar xiftakar, tiġi. Mux sitta, tikdeb. Ija, kemm? 6 kemm kienu? U li- u li- 6 kienu kollox. Tidaw nofs ta' tifla ndu. Tat-tifla, ostja. Thank you, Kenzi tal-li gdibt. Ġmin. Mur komplor, ostja, kullħat fucking umtart menn intom. Aħba madan 10. Aħna daw sħabek. Batulna ħafna messages. Għalli li. Batulna ħafna għalli. messages. U kull message tispiċċa bil-frażi dejjem tamma tal-bliħ. Mbagħad reddajni jula. Kolla. Għax kon miexi fi triq kelli l-kelb ġiet waħda għalet li hello mbagħad reddajni jula. Int daqshekk faċli hekk għax jiena vera kont nara l-alla jiena. Dik wan, tu kemm intom annimali. Taqbdu treddaw hekk il-kulħadd. Ejja l-ewwel Ma reddawx il-kulħat. Għax jiena hekk ħadni għada kollox Le, kulħadd. għalulek, ma nafx sejr għalulkom. Imma narakkontalhom u sħabi, jena fimt. X'terek konta? Għabi, kon narakkontalhom u sejjer l-għol jemmu għek ċamġ ħagġa, għidilom jinna, d-daħ. Le, ma dana kolla mux għalik. Anki ju. Kulħadd kolla kemm intom tmorru mbagħad reddajni julhom. Ma nafx għalulek naħmel ħajna. Vera bir-relax. Satar, hemm affarijiet iktar gravi mill-li reddajni jura. Nista' niġi magħkom darba x'imkien. Għannu drink. Nieħu drink bil-kwit, daħliflek nħaselu kollox tajjena. Fil-każ. Aktar mill-istajja li bdew jgħidulna fuq kijon, per eżempju, siħbek għalinna li xeba jara karwien. Nejja. Normali. U kellu jqaxxarlek is-suf ta' sormok. Xieġifieri? Jek ma għalaqax. Għaxaru li jinti. Għaxaru li jinti. Din istaw nisimawa. Għax we're not kidding ta'. Wadda bilu, għaxin għandi bżonaj ċaħġa. Wadda bilu. Mela, wara l-ħaraġ mill-villa u kol kijon għamil ġimma jiex għandi se kamma s-setel jana għal-affarijiet għax għandu id-dar edha għana under construction bħalissa, tiranġaw li xina affarijiet u ovvjament ġifiri offrejt Dar għajt il-bira inti. Kunista joqotna għandi. F'din il-ġimma jow ma nafx kem li għad għandi. Bazikament, sanajtu għarwin iktar mill-li xtaqtħa. Darba minnom kelli għaxħalu naqsuf ta' sormu, Iva. Ġifiri bazikament ħafna affarijiet, ġifiri dak it-tip li joħod sormu barra. Naħseb del-bicċa daħal irreddaw il-xaħġa xi kamra. Eżatt. Għax nbidel ġi bil-eko. Imbidel bil-buċi vera, u bil-professjonali għaw. Għata ħana Aw, isma, darajtu da li batinna il-bira, jidher li bnitam li għaxar is-rum, ġifiri. Dak jider għandu bjati dik il-lemħa. Għandu wix ta' bnitam għaxar is-rum, iwa. Mela, jiena nixtieq ngħid li. Vera għaxar is-rum. Nixtieq ngħid jiena li all right. Huwa jiġbir intom tajdu għab maturat 10 kam sonkom. Int bis-serja ta' mela daw affarijiet li tagħmel jew. Jek ma laqax bieħ 10 u li 10. Sormok u. U ma 10. Id-dajja nisufin. Allora tejt il-sieħbek, bro, jina meta Anka siħbi. Selwin kien 10 u li? Fil-villa? Selwin. Selwin għaxxarlek. Il-villa. Anka Mattias? Zom, jiena Kolla 10 ġuxinu. meta ħna niltaqgħu, JD jgħid li Max naddi għalik, jiena ngħid lu Iva. Eżatt. Impoġġi fuq is-sita wara, għax jekk jmiss l-irkopti bizbiz bidejhi biddel il-xift naqbad nipanikja. Kif il-alla jista' jkun li inti tħalli inti tħalli l-irġiel. U relax, u xie babs, u xie jesut nejek. Xiet nejek. Le. Hemm swaba ta' irġiel, ġiex pulsir il-bot mit-toba ta' sorma. Temma jiex daħħal somma jiex tabba sormi jaw, kik Jekk jatas? għatarasum bas. Jekk jħatas. Minu da. Sihbi, ċempillu. Kien. ċempillu. Il-ċempillu u koll. ċempillu, ta' taħsba durija. Kun ċara. Għajd, saqsieħ il-teknika li juża. Isman kalok tiġi li għatta.
L-oħta kokain nifimha. Aħtok nifimha, oh. Rajt uħti. Dak kan porno eżattek jagħmlu fihom. Kienet li, kien. Bonġu xmin. Et nirrekordjaw biex tkun taf. Alright, għanna l-kjona u ġviri. Xiti tistaqsi, jien ma nafx. Il-teknika ta' Għaxxar li sormi. Kif tqaxxarulu sormu, eżat? Bil-blejt tal-Philips jiem il-magna. Tal-Philips. Bil-magna. Le, ma jena għaddit li minn moħħi issa f'daqqa wahda. Inti darba għaxxartulu sormu da. Tista darba u ma tiġbis biex jarġa zaqżini. Le, ma ħanejn. Darba biex. Għax da, inti kif tħossok jek da ix-xar id-dieħel joħroġ gej? Ma għalix rajdu zguru. Le, Ninkwita zgura x'għamel ġimgħatej jorqod l-istess saqaf taħti. Le, għalik għat jgħid. għalik għatajt, jek inti, jena saqsejtu, jek da, inti tqaxxarlu sormu sewa, għandek swaba fiċin it-toqba ta' sormu, u jek inti xarej oħra, toħroġ gej. Mux indaħħalu ġisti swaba u naraf xi. Daħħal. Kemm intom iffakjati, jasħabek kolla. Kompju, brother. Thank you, Javi. Ciao, ciao. Ciao. Jider ftit, ħat, ġibu jider ftit. Rajtu, Dak għadlam ċappa fejja da. Mux ġerri. Mux Irredda u waħda. l-xaħat. Ġol Boxu. Jisma, jistakun jgħatriqet ta' u kwel. Intu fid-dawl torqos fid-lam u norqos u ġifiri. L-10 u kwart. Ejja, ma kellu biżir, kien naqbiż il-bira, naqsi għalek. Ejja, le, fela. ħanejlek, għanna section fil-program di introduċejnija żewġ podcast silu. 5 seconds kollox. Meta tkun imqajjem kijon, meta tkun riqet kijof, tiġi jint. Dead joke ta' PJD, di namluwa section di. Anka sponsor il-ġipalja. The PJ Dad jokes, eżatt. Zopp, kun għaddej minn moħok fejja. Kijon. Jonkjof, tajba. Abba smajta ġdida. Għaj, mostja xidwejja. Tmur ħafna ġim? Murna, għamez darbit fil-ġumma. Ġifiri, Alla laqas dirok kostja. minn flok skola tmur ġim, meta. Le, skola waqft. Dejjem konti mur, anka skola u ġim, tnej konti mur. Dejjem kont għaddej, eżatt, ziffa. Il-ne kważi 4 snin. U xkors ħadd? Kors. L-iskola. Skola. Għat tajda għal-ġim, għanda ma għadċej, għan nibdew minnem. Għala, jtejja, xkors ħat, sorry, ħat tifem njahja, xkors ħat tal-steroids. Ma għat ma għadċej. Le, għat maħħaċej, daħħax l-ħarek. Ikon għajt, ma xaddix daħbi. Issa għamil li test, ċekjali. Namillek test. Dakka siħbek għamillek test tal-prostata da. Taxix. Tal-prostata. Taxix. Tal-prostata. Ma tafx il-prostata. tafx. Dakka jek inti id-daħħal ġiġ tiswa bħġot obba ta' sormok. Id-daħħal għajek. Umbat id-dawar. Għandek organu jittisim għal-prostata. Esperienzati. Dik! Tafna. ħafna pjaċir jek tmitta dik. Eżek taf inti. Iskom tafu damitni. Jiena gradwat fil-medicina, u ġifiri jiena koll inkun. Wow, let's calm down a Uwej, bit. Gradwat fil-medicina, arbat jimor jibdedna professur tal-imħuħ. Radiologist u għanna, the lowest. Radiographer. Anka ners iktar il-ħafna ħjar minn. Radiographer. Radiographer. Radiologist il-zop ġiġivieri. Tabib kwalifikat iktar Minnek. minni. Eżat, ok. Ġinti il-lax inti. Uwej, Isek eżatt. ħat istudja għal-avukat imma tiqpa notar. Illi balik. Secretary. Di offensive. Tarja minn ħafna iktar flus. Notarja minn ħafna iktar flus. Probabilment. Isek ħajrek, isek ħat prova taħdem għal notar. So, prova ta' t-sodja notar. Inti tkun dak li jagħmel il-photocopies għal persuna li qed jistudja. Dik il-level tkun bejtu ieħor. Isma, Kieku kellek, ħatajdlu inti, Kif tgħid kif trid inti, ħabib? U għabomel waħed inti. Kieku kellek taħseb biex toħroġilna labs, jena u JD, kemm id-dum tamlilna personal training? Kemm indumu? Jem jiġi mill-persuna u kol, kem ħajja puxja. Eħe. Kontkom sena u nofs. Sena u nofs. Inti f'sena u nofs iġibni tajjeb, kostja. Għandek zonna ħinu, xej Sena u nofs tajjeb, mux ħafna. Ordna pizzat. Ibdili kijon, għax għandi bżon jena 100%, għandi bżon fucking ostja big time. U aħna tal-li inti tmur ħafna ġim, titaqam ħafna nis, ġejta u issa għada program għatmu ħatara daqsek. Imbottatura fis-socials tijak, daqs kieku ġejt fuq dal-program, da garantilek. No, għatmu. Ħassib imbottatura kem kbirt bla violent. Issa tara kem ħat tikber ħabba bajtu bacon. Għatnajdlek jena, għati ċans. Għati ċans, issa jaraw. Da mux kolla bil-withdrawal symptoms jħorġu minn hawn nis. Ikun ridu iktar u iktar u iktar. Aħna sibna channel li dawna actually kont taf li hemm news fuqek. Tan sirt famus u kbir. Vera.
hemm actual news, hemm actual news segment. U ġibna segment ħadna naqa shots tiegħu u ħanaraw actually il-biċċa ta' news, ġifieri Kion News. Inselmilkom eżis telespettaturi u nilqakom għal bulettin tal-aħbarijiet ta' 8 fid-9 hawnhekk fuq Kion News u naturalment mal-ġurnalist favorit tagħkom. Hey, wasal Jacob Borch! Zoffox kemm għandu Jacob Borch le, miegħi kif Demikoli, kif Demikoli? Bil-fama li kabbar wara Love Island u biżopp imqaddes landu, Kion issa ħajtija għal volontarjat. Iva sewa smajtu sinjuri minn nhar it-tnejn, Kion se jibda jagħmel ħiltu kollha biex kemm jiflaħ iqassam xejn 6 STDs li wħud minnhom laqas Dr. Charmin Gawci għadha ma semat bihom. Bir-rapport sħiħ dik taħalqa jintem. Issa terġa' talaqna ta' Charmin Gawci waqt kemm jifraħ Kion. Għax kollu qed l-qattusa. Mix-xena internazzjonali, in-Nazzjoni Uniti flimkien ma' Kion u sħabu ingħaqdu biex flimkien jagħmlu survey għad-daqs eżatt tal-gerżuma tan-nisa kollha tad-dinja. Billi waqt li jkunu qed irreddawhom, għax ovvja dawn se jreddawhom, jaqbdu bajro u jimmarkaw eżatt sa fejn tasal ix-xoffa. Kion u sħabu jinsara b'devozzjoni kristjana nikwota mawx jinsabu tant ħerqana għal dan il-proġett li bħala training huma bħalissa qed jintefgħu irreddawh bis-salvaġġ ġewwa Paċeville. Kull tfajla li tixtieq tipparteċipa għal dan is-survey, kull m'għandha tagħmel huwa tmur u tintefa' quddiem il-Ħavana u tagħmel hekk. U Kion u sħabu jiġu ħerqana u jreddawulkom. Naqilbu għax-xena sportiva, il-producers ta' Love Island ħarġu stqarrija biex jgħidu li mill-edizzjoni li jmiss, Love Island se jkun qed idaħħlu s-surfing bħala attività għal waqt il-programm għax hekk li tkun ħela wara li n-nisa ta' din is-sena ma wafqux jixxarbu f'din l-edizzjoni imnalla kien Kion, jew kif inhu magħruf magħna l-irġiel ta' mal-bjonda tal-lenses li grazzi għall-abiltajiet ekstra sesswali tiegħu irnexxielu jtaffi ftit mill-ilmiet li kienu qed jakkumulaw fil-villa tal-Love Island. Effettivament isalva l-parteċipanti kollha milli jerqu. Għax din is-sena bissaħna li kellhom il-bniet literalment ma wafqux innixxu bir-rapport sieħ sejver ta' duda żgħira. U dakka kien section ta' news, Kion! PJ! Proset. As always! B'dan 10 karattri. 10 karattri għamel. Għana kull persuna li jiġi namlu section zaħira ġitarija. Karattru based fuq ġifiri, fuq il-karattru vera jaħdem. Għasamli tajjeb U l-PJ King ta' dinja fuq dawn l-affarijiet mnalla. Best edition we could have ever made, I would believe. 100%. Għaliex le, PJ. Ma vera. Ta' xet jieħħaj 5 Issa, jannis. fikas, wara. Għaxu umli u humble. Jek jieħħaj 5 jannis. Wara ħajreddu għulek il-ħbib ta' Kion, ta' Għax għadna surprise zaħir għalik. Malta għanna zewċ minn nies, għanna zewċ tipi ta' nies. Għanna l-Pepe, U slavaġ. un-bat għanna inti. Mux jimbis, Bl-Inglis komdu tparla. nitkellem għana bl-Inglis. Ejja, ma iktar komdu bil-Malti. Għazzik ta' komdu, maġveri il-level Jek xaħat itkellem bl-Inglis, kapaċi zom kawlazzjoni għaddeja bl-Inglis. Ma F. Ma F, le, mux Le? Le, ta. Le, Q? U le, isma mux laħjar, ma mux dar, ta. Le, Tajjeb, ta. ħana rawa, għanna bieċa test ta' gżajr. X'test. Mux ħadorini xie klips ta' qabel ġifiri. Ma rajċej. Le, test, ġas kem taqra silta. Kważi rabja. Ejja. Ġas taqra bieċa silta zaħira. U l-alla kam Le, ibda l-ewel bieċa bis, l-ewel bieċa. Da Shakespeare, il Isma. Ejja, ibda. Dik ma kif najdra. Laqasi, ibda. ħana raw. U dow, xini? Ibda mill-bidu, da kull punt. L-ewel titħaw sweet and lovely. Dos, dow, make the shame. Tajjeb. Which? Which like a canker and the Fragrant Rose. Kabbar il-lu naqas. Isma, ma ġabni. Kabbar il-lu si. Spera li sikra, għambajen. Dakin. Ejja, ma mux dik il-ċaj ta' Kion. Kompli Dakiem, għarana. u xem, kakao, ma dak l-Inglis jihbi. Maw, le, mux Le, tajb. dak huwa Anglis elaborat. Mux tajb għalija. Elaborati, jien. Alright, ibda mir-raba. In what? In what? In what? Ibda In mir. what trees? Dos, jien, dik xie dak xing dak Inglis. Ejja, l-Inglis antik. Naqra, ibda, għamel, ibda. Na. Libax. Kompli.
Toe ties in singlo. Da kompli, eżat, la li miss. That tongue, that's the story of in Hypno. Nair down the days. Ma nafx menta, dan li santi. Chef, men, gravi. Oh, xgravi, għara inti. Le, Għana rajena. In what sweet dost jina liba, though thy Yeah. sins enclosed. That tongue that tells the story of in Hopner down thy days. Making lascivious cock in my mouth and son thy sport. Aħna profajna ġelluk tajt affarijiet. Ma tanti ta' Għasirna xilek ta' għalija ċajta. Għantuk il-test li mis, ninaħseb iktar huwa tal-level tijak, tiju naqra, ħuna paċenzja, ejja. Mela, Peter, I like Pi. Azdiqa. U jgħad naqra Piti, I like P, I like G. Għandu l-ardir jedinna l tojb. Kini? Mux I like Peter. U I like Jane, għatek biex kompli I like Peter, I like Jane, I like the dog. I like the tree. Jaf l-Inglis, jaf l-Inglis. Oh, it's good enough. A-level, A-level. Le mux xej, oh. Tajjeb, u anka jest, ja vera fuq tajjeb. Honkompu. Ħana qabdu aħna sa fuq il-soġġett li xaktar xallu Dr. Views dwar Love Island. Right. Kif kienet esperienza? Sabiħa, tasmen sabiħa. Għad pieċir? Ejja, konna ġammur. Teċi tamela? Ejja. Pala esperienza, ma biex neġanaj, just l-esperienza tijak il-nifsek, fim dik ġrajja lik. Għalek. Ġifiri, ġrajja li xie ġifiri? Timbidel pala persona. Kem kom dom? Ġimat. Bil-hotel għamilna 7 ġimat, konna xarej, fijom ma. Għaxenti naħseb ma dawx dawn jgħamlu anka qabel, jew qabel le, fil-hotel. Xiex. Fil-hotel ma tmorrux qabel. Bil-hotel 14th May mor naħna. Kif ħrixt? Le qabel 14th May, tħanna fil-hotel. Għaltu fil-hotel. U Għamilna wara. May. U wara. Wara ħriġna mal-ewel. Għax inti li, ma min jinqala, Mela min għalam jgħamil sakemm joħroġ l-episode ġo hotel. Ej, Hessel. Bla mobile, men, no? Eżempju, Punisher. Għamel jumej qabel. Jonathan, fil-laga t hotel. Lalla, men, u bla mobile, eh? U l-television kien kollom. Television xej. Fil-villa li ma fil-hotel. Laqqas fil-hotel. L-ewel jumej li għamil. Mela fej kontu tmorru l-Mari Blu? Taslija ma konna, t-għisimom. Tasli marka tras? Fejn? X'tamel, da mux ħabs jew ma Le, ma għala għomna u għax tipo għabba ma jmux nitlu online bijom. Għalek. Jina mort jemmu naħjal għaxulet, xil, l-ossi għot namel di. Ġifiri inti minn sim il-ħajja, ma t-samel xej. Kej. Toġġol li hotel? Anka l-ġuri men tal-qrati kun waħjar minnkom. Vera, Le, kollox. bisma, għaddejtom, taqat nuqot naqra naqa, ktibna. Mela, u disa sawda ezbaħ mill-ħajja. Għajdrix li fucking rajt bl-Inglis, men. Ma Għabba biex. ma għalla bl-Inglis. Tep, mux ta' Shakespeare, dak Inglis antik. Xejtem ġew. Kej, fil-villa. Laqas tafħali. Ejja, ent meċej vera. Face of 1,000 words. Eżat. Jek xifna nawċi. Eżat. U le, weja, come on, it's known as if daw anka la violent barra xumu xovja Ma jew. jistax ikun mura raktu qotem jien kollu. Kulħadd nofsu Ismaw. armin. Laqax li tkun mizzewex men tamel siġġimat ma taħxix. Ma tistax. Dom, ta' dom. X'dom? Dom biex ħallejta. Xieġifiri d-dom di biex ħallejta di. You played hard to get? Mniex faċ li ju. 100%, of course li le. Mux ħansaqsuk ma min, ma nistaw nissupanu. Ma tistax tajt, le? Le, komplix id-daħħal dubji, għaxira d-feeling li tiħana għalaw ħes il-kbir fuqa. Jina, by the way, naħdem ma l-producer tal-Love Island u naħseb daw l-affarijiet ħajkonna neħuħom spoon. Le, u. Le, li bax jinħaraq l-spooner. Għaw jien il-producer. Fej wasanna. U ma jajdu lek isma tilbis flok. Għax kif program sħiħ jien ma nistax nifhem. Int ma nistax nifhimha kif show sħiħ qatt ma rajt ostja ħadd minnkom flok wieħed. Bella xie bil-flok għanna nkunu fil-għodu mux għafjele, fi-xemx, isħana. Edward kien il-besna u Clinton bil-ħudi. Bil-ħudi. Marek ma bil-ħudi għam izmin. Dak il-Wallet King jew x'ismu. Le, Wallet King Clinton. Bil-ħudi fil-xana. Jinnaf. Imma li għonna. Għandu termostat moħxijaw.
Imma le imma zom. Ma kellkomx flokkijiet, għax li ġibilli bakjon. Ma kon dej il-pool għab il-flok inti. Kon dej il-pool. Kon dej il-pool? Bżaq barra u xie xemmex naqa kulur kelli bżon mul kulurina. Tabja. Imma jena DHD jestja zejda u għallamen, intom il-ħin kollu bżaqkom barra, il-nisa konstant weġi bittanga ġot toqba ta' sormom. Tiġi xtejl li ma itukom xie pirmli biex ma jqumilkom xmen. Għaxin anka minn fuq il-television me bżob daqsek kont nara, ma tarax ma jistax ikunu, jena kieku vera problemi kienu kol. Eżak, kienu jitukom Ma kienu u minna ta' U di minn nisa u ekku kolħat. li u mela bħalkom jena raġel u U xtamel tmur u xie iġġerri? mux jinżel un bat nistenni. Ma tmurx iġġerri? ħajkolli nejt. Ma tanġerrejtu għem ta' Ma tanġerri, casual. Inti mish raġel bħali, inti kolli najt a better male specimen than I. Vera, ħajkolli nejt kollox, imma dil-ħagġa li li u dim kullħat tek toqgħod żdur meta tqum fil-ħodu. Intkom kontu toqgħodu kollha. Mela kontu nullu biex nqum infattina. U biex tmur tbuli u żobbok imqajjem hekk. Ġi mux jgħod noqrox hekk ġiri. Jgħod nistenna u nistenni jinżel. Toqgħod hemm bil-bewl ġo Mela, toilet. sempliċi kont nqum tartina, kull qatt jidda u mill-filgħodu mill-majk, kijon kollha kemm qajjem mhux ħanqum jistennew naqa'. Vera ma mhux nqum għall-ewwel. U tgħidilhom ma nistax bra, nżobb imqajjem. Għax ġiri kon norqob bix-xorts biss tal-futbol iktar komdu, tħallina qalus u mbagħad problemi jaru inqumu. Jien idejaqni. Inqum hekk. Le, anke ma tkun riqet Lus, ħajar. Toqgħod arwin, torqodu arwin. Norqod, ġiri, tanka jien. Ma nbat nitiqax kun qed naħsar il-lożor għax nħalli l-skid marks u Anka jien id-deqa xi mboss ukoll. Toqgħod boss tħalli l-ħara fuq il-frix. Għalekku. Le, jiena xtorqod it-tifla miegħi għax kieku. Ejt il-verità, min kien l-aktar raġel bes ġew? Bes aksi kiza ġifiri. Ħanti, kiku inti xufir tal-linja sewa u qed wassal l-irġil kollha ħanu tal-ħwejjeġ biex jixtru flok. Għax kan tkun fakem bżonn. Forsi tattu sidirkom, għax dejaqtu zopp. Taqsam waħda xieħa, tiskidja u tinqeleb. Min mill-kontestanti l-inqas wieħed li tikkoppa li jispiċċa f'koma, ejja. Minnhom kollha jiġi f'koma. Minnhom kollha, Jiġi f'koma, minn nisa wkoll. Le, mill-irġiel kollha. Tajsma mela din Edward Mattias, Elwin, sewa, Jenko, Jake, Angel, Alessandro, minn iktar. Ben, Josh. Kemm kontu nisa? Konna, 23 kollox konna. Min ta'kom, mis-session ta'kom, Sven ma kienx ma'kom, le jew kemm xi ieħor Sven ma'kom. Nem, Sven magħna. Xiex iktar wieħed kiesa jew jispiċċa f'koma. Lim wieħed Tnejn huma l-istess, li ma iktar besqaw. Lim wieħed ma tikkoppax li daħal f'koma, jekk jiġi jgħidlek hawn pereżempju, taf li dak daħal f'koma. Tajjeb sewa ġralu. Lil min ma tikkoppax. Kont close magħhom ma kien idea, ma naħseb ġox tax kosi kien illi mnieħri hemmhekk men. Ġox kisillek imnieħri, kif? Marda warni, front flip xini, meta minna dik ta' ċejdula, Heartbeat Challenge. Nafx rajtu ix. Inti rajta smundi? Heartbeat Challenge. Nsejta. Zaqna barra wek insomma u komedja. U marra jorini trik, tla jorini ħaġa jena, marra dawarni jek u għawek ma xin tijaw. Ma tappost tagħmel ilek. Bizballu. Bizballu. Allora miskin ħabba fek ħaqqu. Allora, ħabba ħaqqu għoma ma miegħu naħseb li kont close. L-inqas li kont close miegħu. Naħseb ta' Min ħaqqu ħafna. min mill-kontestanti l-oħrajn. Ġenko bizgur ħa. U li ġenko relax miskin. Zgur li relax. Għamlina kważi bħal minn li bħalek dak kien pjanat li ġej fuq il-radio show tiegħi u ma tfaċċax. U inti kont ħatamlina l-istess illum għax ħrajt taħti għax jien by the way meta ma jiġix guest jien hello. Il-tortija. Once li semmejt il-ħara. L-immar għanda l-ektar ħara tinten minnu. Jinnaf minn għandu ġemlu ħartan nisa. Le, Ma sax fil-villa, kontu fil-villa, fl-imkien, għadma xammejt l-om ħata ħara. Jow joqdi bossu bil-lejl il-nisa. Imboss kien kont bendek il-verita. Min? Jien kont imboss. Kontek, kont tifka kull mem. Nifka kull mem. Min nisa ħatma xammejt il-ħara. Ġili bassina njajda boss għax d-għot marart ja. Torqot marart jek tbossi taħt il-frix, torqot marart inti. Xien. Tgħidlek biex inti. Torqot marart mux xien. Eżatt, 100%. Leħġi kien bossa tesma toqx bossa, ma pjaċir. Imma ġifiri. Zombarik. Toilet. Zombarik il-basta. Toqx boss. Għax inti Malart. Oj, sit! Toqt boss. Il-toilets mux gdej xulxin kienu ta' nisaw tal-irġiel. Mela kena
U għed tan-nisa li jom, uħna kena ġismu. Iktar il-bot istja minn xurxin. Kena t-tita toilet kollox. Ma ġveri għatma mortu wara li ħrat mara. Nu s-sajna f'mona. Ostja men xinti boring. Inti xie gosti għandek, xob l-ħar tal-nisa. Le, xġveri le. Sabi, hu. Taf li scientifically proven li l-xommi ħatar-ħara. It's good for you. It's healthy, nafa, di vera. Xob l-ħar tal-bas good. Mela sema duċi l-grox konti mbos, konti gerger. Inti kont ħadd il-fama. Japprezzawa, għadu l-Nintendo l-ostja. Kol vera ħed kikran video vera ħriġt maħruqa. Għax barra inti xo kiku vera. Jinten kif? Jinten il-bassu. Ma muxin. Imufu il-bass do jgħidu Le, u ma għalu, l-iktar għet li jinten fil-villa. U naħlib l muxin, l-iktar għet li nfuħija, ma l-iktar għet li jinten. Jammela l-iktar għet li jinten. Josh. Josh. Lex, ma kantunieri, għana verita, u kien jarmiriħa, u ġid najt. Il-Josh. Kuza għana Josh imma vera, u. Għandek li ħat inten. Fucking tintenu. It's the way the Għaddu bl-Inglis, ħajfibna. Emna roll-on, emna spray. Na, perfume. Koma ma tintin zgur. Għax dik għamil di ċara. Minnom maħmuġin nisek dak it Edward Koġin imbarazz kullum kien, sorry Edward imma vera. Fuq n-nisa ħna interessana. Il-alla, nisa kolla għallu imbarazz kullum kien kienu. Iġveri per eżempju. Messi il-fulja. Imma jħallu peds u għek. Le, xpeds, dostja. Jħallu peds mimli Le, għat. Imma tidħol fil-kamra jinnaf tal-make-up imbarazz fuq xulxin, il-gordrobba sa Primark. Xej, kullħat. Kienem minnom. Liktar li kienet zomma tiegħu għordrob ma jkollu xilenja fiera. Għat ma rajt xiped per eżempju kolla fax demmu fit-tarf raħara patenti. Xej. Tjabda sarija ta' kemmu hello. Le, għu sarija ta' verita. Ifem, għamma kienem minnom mid-lukin, imdel ta' fjenta ta' ġili ta' ramara u raġa, whatever. Għal-me tajdu. Imdelka. Għandek impression xaħati jisek. Le, ma dilebda impression. Nafwaħda, kienem wahda taħdem miħej. Minnom, santi. ġenerali għatnajlek, ma ta' tara, tejt il-liba dila ma tinħasel xi ġimma xin imdel kajja. Kienem minnom ek, kienem minnom tibaġlana bil-bikini tara kollox, u kienem kollox ispiegat. Jaxseb jaf kienem, ta' jaf kienem. Kienem naqa minnom imdel kienek, minn kiet laħad li kta wahda mdelka, maħmuġa taħseb. Jinnaf, dax xeħdu għal-jom da' Jiedu għal-jom, berek. Probabli, ju. Jow, per eżempju, ek il-raħat intenta wara widnijom, minn kien ikolla. Issa jgħoddu xom wara widnijom, taħseb. Daw l-affarijiet, iżdaqsijom biex biex għudna. Kem domtu hemm, kem domtu? 6 weeks. 6 weeks. Iġfidana, kienem xinaqa minnom bil-period, zgur. 100% mara. Is-sinkjaw il-period fl-imkien daw il-nisa. Għandikun istja. Vera jew? Għandikun. Siġġemata stja. Mela. Ismin għallu li mux vera di teorija. Tas-sinki. Imma intom ettu li intom Anki su. graduati fil-medicina. Anki su, qalbet, qalbet. Ma kienem minn għalli li mux veri. It's tipo kif taqbad tejt. It's a legend. Jino mux vera. Li jissinkjaw il-nisa fl-imkien. Naf xamlu. Abżit l-ostja. Mela. Ġifiri bdow kunu naqa antipatki, jek tinduna, kontu tinduna. Allo, ek iżidu bl-antipatija. Intom kienu jqumilkom fl-imkien u koll irġiel. Ma nafx, dik ma nafx. Kontu t-sinkjaw għastja? Jista' jkun. Is-salut tal-ofsinar tal-barrakka ta' fuqa. Għandu tribu pup. Min jaħsel il-nisa l-aħjar, il-ġil jew il-nisa? Min xiex? Xittajt. Jinsiddi l-bira bil-lejl. Min ħasel il-platti l-aħjar, il-ġil jew il-nisa? L-ġil kon iktar notfa. Kont iktar notfa? Jino għattijas kon iktar notfa minn kullħat. Ostja. Malla vera, kollox u xajdulu, naħsir wiċċu, u rolu għannu fuiħa, u libba, kollox. U libba. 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 Ar minn nisa. Għanna xismu, għanna bulettin, wasal tal-bulettin? Kiex newsi, Għanna bulettin iħor. Naqilbu għal medicina bħalissa il-Ministru tas-Saħħa qabad direct order lil Kion biex jistudjaw eżatt x'inhuma l-effetti tal-ġim fuq il-ġisem meta tieħu l-alla. Steroids Kion li huwa eżemplari maskili li jiflaħ saħansitra għall-steroids tal-barrin daqs l-ostja għal ħajamil mill-lista biex jagħmel din missjoni ta' ħajtu waqt li jafżal pubbliku ma jitlax miegħu flift għax fuq dawk il-mediċini kollha iboss bass riħat ta' kattavri huwa kompla jżid billi tella post fuq Facebook li juri d-displeċir tiegħu lejn l-awtoritajiet
l-awtoritajiet Maltin, speċjalment lejn l-uffiċjali ta' dwana, u kif għandhom jagħmlu iktar biex ma jwafqux il-kontrabandu tal-steroids. Il-messaġġ ta' fuq il-medja soċjali li ħalla Kion kien twil, elaborat, ta' sustanza u kien jgħid hekk. Għajduna l-istorja ġejn il-qaba. Mix-xena lokali wara li s-sapportihom iktar mill-li tis-sapporti li l-ulida ta' 30 sena jgħixu d-dar, A2Z Electronics ġentilmen ta' żewġ tablets ta' ditta Lenovo lil Max u lil JD fil-waqt li għal xaru nofs dejqulu kull toqbal għandu minn xaru l-isfel. Meta din il-kamra tal-aħbarijiet provat tikkuntatti lil Max u lil JD, għall-ewwel 60 darba ma setgħux ikellmuna għax kombinazzjoni kienu qed jieklu, imma mal-61 darba irnexxina naqbduhom u għallunna li jixtiequ jirringrazzaw lil A2Z ta' dak kollu li għamel magħhom kif ukoll tal-li għadhom marru portaħħomx lill-pulizija għal iffastidjar żejjed għax żejjed xi ħaġa kien ta' bir-rapport sħiħ ta' mnieħru patata, insa ta' ħajjew. Naqilbu għal paġna tal-oxxati waqt li fil-bidu tal-Love Island ta' din is-sena Kion għal l-Lenja li mhux tajjeb għalija l-unika ċans li kellu biex jirbaħ l-10,000 dlonk il-moment xieħ f'Solmu. Dan ħarreġ minn server li għamilna aħna ta' Kion News fejn 3/4 tal-Maltin. L-unika 3/4 tal-Maltin li jaraw Love Island qalu li straordinarjament din l-istrateġija saħansitra kienet qar mill-istrateġija li użat biex titla l-Parlament Ewropew Sandra Gawci. Kuraġġ Sandra, taqtax qalbek xi darba oħra, intu kol se tinduna li għandek bżonn il-miljuni biex titla. LOL. Actually, Sandra fucking fan tana. Vera fan kbira. Fan kbira tana. Int kont wieħed minn dawk li dortu kontra Rakel? Ara, mela jena ma xrajtu għan barra, pero għab ma dar kontra għattemmek. Ġara, jekk konna qed niġġieldu ma' persuna, kollha 10 kontra persuna, sena di persuna meċċi affarijiet li dejqu l-għat ma' dor tipo kontrija. Just came clashes between us, so f'siġġimat ħad clash ma' persuna. Imma dertu jena ma Imma derna ħażin, derna ħażin. Mli ma konniex li ba. Intom aħna 24 sija u intom taraw sija ġifieri. Imma inti let's say, inti jox. Ox xala. Għax inti, you had it, inti konti, jena il-feeling ten barra issa probabli tafu. Imma waqt il-programm il-feeling ten barra, intu il-enja, kontu. Ġifieri. Naħt il-puha. Zgur, by mile, zet nitkellmu ġi qatt ma rajt telli aktar ċara minn hekk. Xejtu kollox f'daq. Għala. Xejt kollox xamit jena. Ngħidlek jiena xrajtu kollu. Għajdli. Rajtu kollu. Xizzob għattara la violent kollu. Rajtu kollu. The bold and the beautiful. Rajt kollu. Iżzob. Rajtu kollu. Għajdli. Flok teddit jaħaq għamil tara la violent dijas. Libba kollu. Li jesmaħna pajna ħbib aħna. Min? Aħna, mux kulħat, tu, eżempju, Rakel kellim ninkellem ma nitkellmu, fim, ġifiri ma nixej kontrija. 100%, no doubt. Aħna xħan għamlu ħana labu dil-loba jew? Loba ġej jessa. Imma, insomma, bazzikament. Kellek ċans tirbaħax, vera, barra nasib kulħat. Musta nerbaħ, mux xorta. Ma tħalċem biex nerbaħ, kien għamil għal labt loba. Xtaqt erbaħtom, ovvjament. 10,000 sbieħ ma dħamil xejt l-għossorom għok ġimat. Ma mux għal, ma t-sħiċ li għana biex nerbaħom, fimt? Eżat. Iġinti ma ħadd assolutament xej, għal dak s-ġimat sagrifiċu ġast bajt bizzop. Eżat. U li relax. U Elenja. Elenja bħad bizzop. Tal-astja. Imma l-ħares li kontu fl-imkien u bqajtu wara le, issa ma tkomx jo, le. Eżat, imma bqajtu wara zin titkellmu wara Love Island. Bib. Eżat, friends. Only friends. Reddajtu la wara? Le. Fiġ, spoon, ħanilabu jew? Mela, ħanilabu. Mela, din hija loba jisimaw lil min tridun inreddaw. Jien. Is-satara. Mela, ħamorru in ancient Rome u ħatara din il-loba. Tlaqna. Il-punt huwa li aħna dan huwa Pilatu. Pilatu fi żmien Ġesu jaħsel idu u ta' għażla n-nies. Għażla lili. Għażla lilek inti ħatażel il-min ħajreddaw. Mela ċejġ il-lume? Fuxxommak. Lil min tudun ir-reddaw? Lil Jasmin Halidi jew lil Chucky? Dak xinu għat-trans self xizzoppu. Xieġi trans u elf telf.
Daħħal dik ma konċaw jiena rekord, dik kont waqqafa dik ġok jiena. Il-min tixtiqu reddaw. No, fismu dak. Pannelli, sorry, Chucky? Pannelli. Pannelli. Pannelli, għax Pannelli, vera. Pannelli għandu kun, le, laqmu ma. Uwija, ma sorry, ma Jasmin. Pannelli huwa il-boyfriend. Pannelli tal-Juvinci. Le, u il-raġel ta' Jasmin. Le, kien panel beater missiru għandu kun jew nannuħ. U Pannelli kun jedulu. Ta' Jasmin Pannelli. Leka, sorry, ma Jasmin, u. Jasmin, mux ovvja u għajma. Pannelli huwa il-boyfriend ta' Jasmin. Kurjus nek ċak nara kif jerdaw teknik tijaw, un kurjus jena. Ta' min, ċaki? Najdlek li. Kuna ħjar minn Jasmin najdlek jena. Ja. Il-best elf u komedji naf il-magics li għamillu għastija. Wapa, xe wandek. Insomma, next one. Lil min triduni reddaw? Lil Ben Kamil? Jew lil Martina? Uf, lu għal Ulben. Kamil, Redda Ulben. Il-Ben ħat redda. All right, Ben, jo. All right, ne all right. Itnej, all right. Kien umlu Ben. Innaf. Naħseb nisa jħobbu. Ben? Le, għaw. Mizzewċu. Ben zgur, ma inti. PJ. nisa. Le, dak mux PJ, dak Pilato. Pilato, naħseb nisa jħobb Pilato. Pilato, mela. Mela jħobb Martina u Pilato. Martina. Nejli huwa f'daqqa. Ben, meta trid għandek stedina fuq il-show, ta' by the way, Roy. Vera, b'sejta. Ma sormu. Li jmiss. Ġiplommu u kol. Lil min triduni reddaw? Lil Max? Jew lil JD? Nejf daqqa daw. Ej, dabbil. Irritin għajmu għal-jom, għamil ma reddaħu l-mur għajmu għal-jom dawk. Mish ċajt. Tuħda bluna. No, mish ċajt. Wahda bluna, kieku kellek. Imma il-loba mux xu, loba inti il-min treddaw. Etnej li u montom. Li l-natnej li aħna f'salt. Me, mux jena u. Le, l-loba fuqek. Fuq U għat jazel Jħarreddaw għalik. jew ħajreddaw. U għat jazel għalik. Mux miħaqlu pattuli. U jgħam mux xort, ejja. Whatever. Inti kiko treddaħu l-natnej f'salt? Kukun għajna jew ma reddaw xej. U għaj, immaġinali josta kif tispicċa kiju għanek. Di mux kħanġibu. Le, di ġibu għadi. Importanti. L-izbaħ wahda di. Mela, next one. Lil min triduni reddaw? Lil Moraine Labandero? Jew lil Wendy Ajus? Għanajna, kiena la zabbiet li huma reddaħu, ma għaw kitu nitċans it-nejfaqqaħu, ma la zabbiet, ma la. Il-min. Tiġbaħna għal-lenja l-oħra? Tixbaħ il-lenja l-oħra. In ma tax minnu ma Moraine Labandero. Ma nafhomx, nasib tajlaw ġirajt wiċċa naħseb. Eża. Mela, Wendy Ajus. Nisanejdu ġaġej. Dik wahda minnom treddaħulek, mux ħatreddaħula. Eh? Eżin, mux ħatreddaħula, ħatreddaħulek dik. Le. La treddaw, laqas nerdaw xej. Ma tridix għaxallek il-suf ta' solmok? Jek titqaxru. Għax wahda minnom jidirli Wendy beautician jew le? Le, dik Wendy full on transitioned. Le, ma beautician, mux transition. Sorry, skużani. Le, Wendy M'għandix xini Wendy. hija full on transition, deħeżat, ġiviri. Vera, ostja ma jidrux. Ma jidrux. Tnejli huma trans. Ma xorti t-tazel il-minħa. Ma nafx, għana nista. Tħok, xed tħok. Daqna mal-mikrofon. Mela ġib. U li għanġur jgħamlu Ku kellek t-tazel u. Għajjana jtedrom naqa. Jew li t-ġbaħ li l-lenja jew l-oħra. Dik il-lenja? Taw, sa-lenja, fjera, ta' il-lenja. Il-Moraine Labandero. Taw, ta' di. Taw di, il-Wendy. Il-Wendy. Wendy Ajus, proset. Proset, Tajba. proset. Next one. Jgħaw, deret by the way, għendi. Eżat, proset. mela. Last episode. U l-oħra ħatider xi darba. Mela l-oħra. Mela. Lil min triduni in reddaw? Lil Charles? Jew lil Ron? Ħanajlek anka daw. Ma nafhomx tal-daw. Akoko xaġa ma qatt ma tajtu l-assor ma Daw l-owners ta' Charles and Ron. It-nej li huma obviously gays għax għedin flimkien. Il-min tażjek kiku, min taħseb ikollu l-iktar teknik tajba minnu. Jien naf. Ma nħiġ li rġili nif xiamlu. Ta' emma dik il-lowa dik tażjek. Jien paġament ma radaw il-ħad sewa. Ma dik
Mux il-logħba, inti wasal situazzjoni fajtek. Kiku għara, jedulek jow noqtluk jow xat treddaw xulom. Mux, muħan nardaw l-ħal. Treddaw, inti ħaddaħħal, zobbo. Mux ħandaħlu, ma ndaħlux. Tmut ġifiri. Le, minix għejjin, sorry, nispettaw ħajja ma minix għejjin. Lalla kemm indum nidlek zobbi maħal, ok, kum biex nibqaħaj. Ma tarax jena, biex nibqaħaj, ħaraqot nibqot jaw, xillalla. Kemm miex għejn qabel miħak, ma namiex daw l-affarijiet, imma come here, Charles. Mish problema ta' xej. Next one. Lil min triduni reddaw, lil Melanie Kelly, jew lil Andriana De Battista. Sorry. Joġbuk il-bjondi. Le, mux il-bjondi, ma gustuża mel. Melanie li toġbok. Pupa. Pupa, vera, pupa, mara Sabiħa, sabiħa. vera sabiħa. Kam għanda zmin? Għanda xi 80. Li pri 50. Emma t-der tajbu. Nejli juma, mami Għana ġenna l-oħrax, ma l-lew għazif jina. Ma l-lew għax gustuża mel, gustuża. Inti jek taħxie għaw taġġel ma l-lew. Le, ma ġiex, bil-mod. Ma l-ħuda bil-mod, Slow, aktar slow. Għana ħana ġenna romela. Erġuri. Erġa da għadda bil n-nisa, għadda bil-nisa, naraw. Introduni reddaw, lil Melanie Kelly, jew lil Andriana De Battista. Di ma nafix. Ma tafiex, għarajt. Ma għal gustuża. Ħabib, Sorry, ta' daw gustużi, it-tnejn, t-nejta ma prefer il-melin. Etnej fl-istess ħin tajjeb. Tajjeb ukoll. Daw ħafna jkunu fl-imkien, lesbjani u koll daw. In the closet, xi pjaċir, ostja. Mela, li miss. Lil min triduni reddaw, lil Sosa Zerafa, jew lil Ella Zobbi tal-Sosa Zerafa li reddaw. Għarfa, tagħmel jina Pilatu, nagħmel l-barri. Sosa, meċi. Għadda xazla. Sorry, next. Introduni in reddaw, lil Dennis Gaffa, jew lil Dennis Crane. Li kienaw PJ fi għadil. Xkiena dik Dennis Crane. Dennis Crane għal. Dennis Gaffa jew Dennis Crane? Tixtieq. Ikollok naktar. Marra hostja. Skelli l-kuġin. Gustuża, gustuża, gustuża. Gustuża, di t-ġobni batejdu gustuża. Sexy, jo. Malla, Ta' isma, saqsijawni kienu violent, kien ma' ġebu jixtider, saqsijawna behind the scenes naħseb. Celebrity crush ta' Malta. Lila, semmejna. Dennis, aħna ħbib miegħek. Ma nafx min semmejt. Trid naddulek kelma. U għaddeħu il-gaja, il-gaja. Il-gaja. Nżejt, ma Dennis. Tajba, ma resta taf, inti għaddab ta' open, xisma open invitation biex treddaħula. That easy, tajba. Lil min triduni in reddaw, lil Lenja, jew lil Miss Piggy. Li ma waħda minnom li Miss Piggy. Di tajba, le? Zappetto rokedek, foxkem għandek. Tajba, le? Bla, għara għustja wicċu, bax wicċa, men kem kien irrabjat, ostja. Għatazel? Bro, l-ostja. With no disrespect. Imma vera għadna għatalem. With no disrespect. I couldn't care less. Imma vera, there's that yellow hair. It's the eyes, ta. It's the eyes. The eyes. Ġifiri. Mux l-nieħer. Le. Elena, ejja, manna xej konti kun hobbuko, right? We're joking. We're fucking joking. Lil min triduni in reddaw, Reddaw, lil Norman l-ewwel, jew Norman it-tieni. Dabla, bla, bla. Dabla answer. L-għol l-tini, ma bżon answer. Da skip. Lil min triduni in reddaw, lil Kjara, jew lil Skura.
Da ma kellek bżon, daw ġa samilja biex t-ċajta. Daw kod ħanix dabbi jow għedda ta' Ma nsejtom jien, vera, ma konċaw inti, jow, le, konċaw. ma fil-produzzjoni għaw La, kemmu ma vojta. Ejja, l-axar wahda, ejja. L-aħħar waħda di. Lil min tiduni Tal-aħħar nreddaw? baħħar. Lil Madre? Jew lil Teresa? Madre jow Teresa. Il-madre jow Teresa kijon. ħanalqu. Ejja, di l-axħar klip tal-Kion News, l-outtakes tana ma daħlux fin-news, ma ġast edinna extra nidbits li saru. U issa naddu rapport ta' temp. Il-temp għada se jkun kemm xejn xemxi bisħana ta' Duluri Madonna, l-indiċi UV ta' 9 u litri ta' araq mitlufa 10. Il-kumpanija Sudocream ħadet fidea l-inizjattiva biex iddewwi Zob Kion għax selħu jaħxi. Il-pulizija għaddeja bit-tfittxija għal żewġ irġiel twal b'saħħithom wara żobbhom biex jitlu xi żewġ xiftijiet minn flokhom fil-weekends meta jkunu stazzjonati ġewwa Paċevi. Mill-Parlament, il-Ministru tal-Intern stqar li ma jinteressax mill-Ester. Mill-korsa tal-Marsa, iżimel promettenti El Chapo del West inqabad ibih l-ismek ħdejn il-Malta Post wara inqabad jimporta sustanza mill-istess kumpanija. Meta ġie kuntattjat tal-kumment, is-sur El Chapo del West l-ewwel qalilna u mbagħad ħeġġeġ it-traffikanti żaru medji biex jużaw l-istess Malta Post għax bil-Malta Post dejjem jaqbillek. U bekk wasanna għall-aħħar momenti ta' ġimma sħiħa ċelebrazzjonijiet għall-eluq l-anniversarju ta' meta l-Spooner ħadu l-ewwel darba f'son. Il-kavallier reġa' daħal fis-sala rapport sħiħ du Victor Grek. Mill-qrati lokali. Il-libba ħanerġgħu nitkellmu fuq il-Vital Zaqqa. U mbagħad morgħu gżan il-tal-Union da żgur sur tal-Union snini ma għawx wieħedhom mela duk l-uranju mal-kafe, U ringrazzjala tal-li nikkalma ruħi xkur ġed battek ndemajo ta' snin. Għalliba ma' Il-General Workers Union jissejjaħ protesta kontra l-kurdeltà li subixxu l-kru ta' Kion News waqt il-filming. Kollegament għalikom dak il-libba laqi James li ma jistax jistenna l-moment li jkeċuni minnaw biex joħod li posti li ma jmux jihdu fox il-faħa l-ommu. Ara ma terġax ta' zarda ta' dilek minn moħħok taqsam triq James, ara biss. Fox il-li bombok James, fox il-li bombok. Naddu s-sarokna ta' tfal. L-ostja tajba kienet. Proset, mela, nirringrazzjaw l-sponsors għax wasalna fl-axħar. Sotto zer, jaħaw, da, l-lum ġab li Black Forest, bella ħlalla bieħ minn. Sotto zero ħazdan bil-ġelati u koll il-lum, A2Z Electronics għal-AC u The Technical Side u koll, thecasefactory.com, custom phone cases tistaw t-ċekjaw minnem, thecasefactory.com, onlineintimates.com għal-toys tal-adulti, 5pointsgrowing.com, just 18 plus only u titkabru xipjanta sabiħek. DLED.mt għal-propietajiet, Fire and Fork, għet mill-sponsors tana u koll kull nar terba ikollhom l-all you can eat meat u Black Box Pro li qed juħsib l-odju tagħna millum il-qudiem. Sewx guys, by the way, għandna socials tagħna, kollox qed Buy to Bacon, Facebook, YouTube. Facebook il-ħaqna l-40K followers finqas minn sena. Fucking top shit. Top shit. Thank you ħafna lilkom. Patreon.com għandna l-Patreon tagħna l-sbieħa hekk li ġew jarawna għandkom ċans titlu u tiġu tkunu qegħdin hemmhekk bħala perk żgħir tiġu tarawna hekk. Matt Photography sebuħ fuq Facebook jiġi għedin għal-tratti kull darba, imma merch. Call il-merch, once again, guys, buytobacon.com, hanud.buytobacon. U retijak spoon u koll. Ġodda għanna l-frotta l-spoon u koll. Da vera cool, da vera għanna l-kpipel, kellek l-skapel, inti ma ġibx biħillu. Ma ġibtux. Whatever, anyways. Imma u koll, thank you, liktar, u mux l-inqas lil Kion!
Ħadd pjaċir Kion. Ejja, d-dejta. Għaddejta. Ejja, ta' It was a good wake-up call. Breakfast tajjeb kien li tiġi naqfu il-program tajja, ta' bajtu bacon. Eżatt. Il-min ħantreddaw il-lum hi. Ma għallu lek jena ma. Fej jistaw jifollow jaw kien nis? Instagram u TikTok. Instagram u TikTok xinu l-handle tijak? Kion Gravina. Kion Gravina, kullim kienu għandek xie personal training, għet tibda personal training? Intom daw ta' Gravina emma familja wahda, le. Nassumi. Kolla tiġu miex Gravina, it's not really Ma nafx common komuni. name, le. Eżatt. Mela, inti għandek ħat-organizza party da, Ija, 10 August, Monxeris, mul party, ħajkun ħajkun? Soul City, il-hotel, fuq, Tajjeb. ġdid, venue ġdid. Very nice. U fej jistaw jixru tickets? Fuq Instagram, il-link fuq Instagram. Ta' Monxeri. Monxeri, eżatti. Mela, guys, on 10 August għandu l-party u minn ħatreddaw fl-axħar tal-party. Fl-axħar. Imma, guys, għal darboħra, thank you kbira lil-Kion. Ma ninsewx, guys, like, follow, subscribe, specialment fuq YouTube. Tiġa, għawek. Le, like, subscribe u follow, le, u. Għalomx. Il-liba kif xejt. Xejt il-vaj. Etta. I'm sure li għetta. Follow our I'm sure li wara din il-abu. Għat follow our socials, inti, follow our Eżatt. Follow our socials. socials, imma mux like, subscribe to YouTube. Għalajt, ejja, ġejda. Guys, man, thank you waħda lil-darboħra lil-Kion. Ma tinsewx, guys, għamlu like u subscribe il-YouTube għam dik bell alert. Ting, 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 faqawa, għal tkun taf meta ntallaw affarijiet ġodda. In the meantime, thank you very much, narawkom Ma miltlix id-diska l-lum. Kont qed nistenna li ħatej xi ħaġa oħra. Le, issa tfaħħielu, ejja. Erġa' mela, ho paċenzja, sorry. Sorry. Ejja, ħasballa. Qed innazobla, smu. Erġa' mela. Mela, guys. Take 5 di. Mela. Let's spoon. Yes. Għamlu, like, subscribe YouTube taħt il-video, ma ninsewx. Darbohra, thank you lil-ħabib tana, Kion! Sid darbiet ringrazzjoni. L-artej keledi. Il-liba xi qattar.